l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ix-xogħlijiet fiż-żona miftuħa dedikata fost oħrajn għal kunċerti fil-Park Nazzjonali f'Taqali waslu fi stadju finali biex dalwaqt tinfetaħ għal pubbliku. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonitz flimkien mas-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia waqt żjara li jagħmlu fl-istess park. Il-Ministru Bonitz spjega kif din iż-żona li sa ftit snin ilu kienet impjant tal-konkos miksib tunnellati ta' materjal tal-kostruzzjoni mormi illegalment issa ġiet żviluppata kompletament mill-ġdid fi spazju miftuħ li se joffri l-faċilitajiet kollha possibbli biex jistgħu jittellaw attivitajiet tal-massa tal-ogħla livell. Huwa proġett tal-familji, huwa proġett li għandu użi differenti, il-consent area ġifier ħajkun hawn il-kunċerti li ħajsiru meta ma jkunx hawn il-kunċerti se jintuża bħala spazju miftuħ għall-familji kollha. Proġett illi jidħol fil-qalba tal-politika tal-Gvern, ix-xogħol illi ħanibqgħu nagħmlu nagħtu iktar spazji miftuħa lill-familji tagħna. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia qal li dan hu proġett ieħor minn sensiela li jiġdu l-politika b'saħħitha li adotta dan il-Gvern biex ikompli jagħti lin-nies spazji ħodor u miftuħa biex jitgawdew mill-familji tagħna bi spazju kbir għal 500 vettura wkoll. Din iż-żona tal-kunċerti hija parti integrali minn proġett kbir ta' xogħlijiet li saru mid-Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi fir-reġenerazzjoni ta' dan il-park ġewwa Taqali, l-ikbar spazju aħdar f'pajjiżna b'daqs ta' 20 ground tal-futbol. Se nkomplu naħdmu biex inkomplu ntejbu il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Awċin. Iż-żona tal-kunċerti fil-Park Nazzjonali ta' Taqali se tkun mamra bl-aqwa teknoloġija u faċilitajiet biex tilqa' fiha kunċerti tal-ogħla livell u attivitajiet tal-massa. Fost dawn il-faċilitajiet din iż-żona se jkollha dressing rooms u backstage taħt l-art, klinika, control room tas-sigurtà, żewġ design kiosks u 144 toilet. Min barra hekk l-ilma kollu għal din iż-żona se jittella minn ġibjun kbir li jinsab taħt l-ispazju aħdar tal-istess park. Iż-żona se tkun massa b'kameras tas-sigurtà 24 siegħa kuljum. Din iż-żona se tkun l-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'pajjiżna u fl-aħħar kwarta din is-sena mistennija tilqa' fiha l-ewwel minn sensiela ta' kunċerti internazzjonali. Il-kap tal-Unit tal-Park Nazzjonali f'Taqali Jason Mikallef sqar li din l-akbar riġenerazzjoni fuq spazji ħodor differenti li qatt twettqet f'pajjiżna li qed tħalli r-riżultati mixtieqa. Semma kif il-Park Nazzjonali f'Taqali llum għandu struttura mwaqfa biex timmaniġġja dan il-Park Nazzjonali, inkluż iż-żamma tiegħu.